fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U Jeżis inġbarna biex niċċelebraw jum il-mulej, it-tielet ħadd tal-Għid. Imma waqt li qed niċċelebraw il-qawmien, jew niċċelebraw ukoll illum it-tifkira ta' saċerdot, Patri Anton Toni Xiberras, illi ħallina aktar kmieni matul ix-xahar li għadda u li kien ta' servizz kbir fid-djoċesi tagħna. Għal xi snin kien rettur tas-seminarju, is-seminarju Tawdex, kif ukoll kien ta' dawl għal ħafna persuni, saċerdoti, reliġjużi u lajċi, u kien baqa' jsostni u jgħin lid-djoċesi propju sal-aħħar jiem tal-ħajja tiegħu. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, jew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minnha. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnift ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin. Billi ħallejt mirjieti, ħtijat tiegħi bl-ikbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek lori Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żogħżija mġedda ta' ruħu, biex kif sebbaħtna u ferraħtna mill-ġdid bil-grazzja tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama nistennew il-jum tal-qawmin mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju. U l-qassis il-kbir qalilhom: aħna qegħdnilkom fuq li qegħdnilkom biex ma tgħallmux fuq dan l-isem. U waraw, issa mlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija ta' demm dan il-bniedem. Iżda Pietru, flimkien mal-Apostli, wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar minn Alla milli lill-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu li intom qtiltuh billi dendiltuh ma'għuda. Alla qollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispiritu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. Lill-Apostli wara li tawhom is-swat, ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu, imbagħad telquhom. Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Sinedriju ferħana tal-li ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu immaqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Halleluja, halleluja, halleluja. Flimkien. Halleluja, halleluja, halleluja.
Nollik mulej għax fajtni u ma ferraċ l-edewat hiej bija. Mulej tellajt li l-ruħi mill-li mwiet, ħlisni minn dawk li jinżlu fil-ħofra. Alleluja, alleluja, alleluja. Għannu li l-mulej uħbib tijow u faħru it-tiba mqazza tijow. Għax is-natura tijow ftit id-dum, iżda tjubitu u mor sħiħ. Alleluja, alleluja, alleluja. Ismani mulej uħen għalija, mulej kun lajnuna tijej, int bdilt li fisfin l-għali tijej, mulej Alla tijej infaħrek għal dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Qari mill-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena Ġwanni, ħarist, u minn madwar it-tron u l-ħlejjaq ħajjin u xjuħ, smajt il-leħen ta' ħafna anġli li l-għad tagħhom kien 10 ta' eluf u eluf ta' eluf. Kienu jgħidu b'leħen qawwi. Jistħoqlu l-ħaruf li kien maqtul, li jirċievi l-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ u l-glorja u t-tifħir. U fis-sema fuq l-art, taħt l-art u fil-baħar u l-ħlejja kollha li fihom, smajthom jgħidu lil dak li qiegħed fuq it-tron u lil-ħaruf jingħata tifħir u l-ġieħ u l-glorja u l-ħakma għal dejjem ta' dejjem. L-erba' ħlejjaq ħajjin bdew iwieġbu Amen fil-waqt li xjuħ inxteħtu jagħtu qima. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom qumu għall-Evanġelju. Kristu qam mill-imwiet u li ħalaq id-dinja u fil-ħniena tiegħu salva lill-bnedmin kollha. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu raġa der lid-dixxiepli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk: Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u Lied Zebedew u 2 oħra mid-dixxiepli kienu flimkien. Xmun Pietru għalilhom: Sejjer nistat. Għalulu: ħanġu miegħek aħna wkoll. Marru rikbu d-dajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt, imma d-dixxiepli ma kienux jafu li kien Ġesu. Ġesu għalilhom: Għandkom x'tieklu ħbieb? Le, weġbuh. Għalilhom: Wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u issibu. Dawn wadbu x-xibka u imbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut.
Id-dixxiplu li kienu ħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan. Għalhekk xmun Pietru kif sama li kien il-mulej xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien għoddu eri u intafa' il-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kienux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss, resqu bid-dajsa jkaxkru warajhom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Għalilhom Ġesu, newlu hawn xi ħotiet minn dawk li għandkom kemm battu. Xmun Pietru tala d-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Għalilhom Ġesu, ejjew, kulu. Imma ħadd mid-dixxiepli mas-sogra jistaqsih int min int, għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq qabad il-ħobs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxiepli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmun Pietru, xmun bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, iva, mulej, int taf li nħobbok. Qallu, ira il-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba, xmun bin Ġwanni, tħobbni int? Wieġbu, iva, mulej, int taf li nħobbok. Qallu, ira in-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, xmun bin Ġwanni, tħobbni? Pietru ħass qafsa ta' qalb għax staqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu, mulej, int taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ, int tiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu, ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Dak li jirrakkonta l-Vanġelu tal-lum u dak li qed jiġri bħalissa hawnhekk f'nofsna. Ejjew kulu. Hekk qallhom Ġesu lid-dixxiepli u ħejjielhom ħuta mixwija. U hekk qiegħed jgħid lilna ejjew kulu. U x'inhi din il-ħuta mixwija? Hija Ġesu innifsu. Fl-antikità, fl-ewwel żminijiet tal-Knisja, il-ħuta kienet simbolu sinjal ta' Ġesu. Għax biex tgħid ħuta bil-Griek tgħid ichtus. U kull ittra tal-kelma ħuta, tal-kelma ichtus, kienet il-bidu ta' kelma oħra. Ġesu Kristu iben ta' Alla Salvatur. Ġesu Kristu iben ta' Alla Salvatur. U allura dak li ħejja Ġesu lill-Apostli qiegħed iħejjih lilna illejla. U aħna bħal dawk is-seba'. Kienu 7 l-Apostli li marru jistadu, li ħasbu li bil-ħila tagħhom biss setgħu jaqilgħu x'jieklu, li ħasbu li jekk jimxu wara Pietru waħdu setgħu jimlew qalbhom, jaqtgħu xewqithom, ikollhom soddisfazzjon tal-bżonnijiet tagħhom. Imma dan ma seħħx, għamlu lejl jistadu, jgħidilna l-Vanġelu u ma qabdu xejn. Kultant jixbħu lilna li nitħabtu nistinkaw nagħmlu u nejjew. Naqtaw qalbna u nakkwistaw ftit jew xejn. U x'tagħmel l-Ewkaristija?
X'tagħmlilna l-Ewkaristija? Meta aħna niltaqgħu ma' Ġesu hawnhekk nhar ta' Ħadd. L-Ewkaristija tgħinna niġu konxji li Ġesu magħna mhux biss ġew imma anki xi noħorġu minn hawn. Interessanti għax din kienet it-tielet dera jgħidilna Ġwanni li Ġesu jagħmel lid-dixxipli tiegħu. L-ewwel tnejn kienu fiċ-ċenaklu fil-kamra ta' fuq. It-tielet waħda tkun fil-post tax-xogħol mal-għadira tal-Galilija. Dak li nagħmlu hawnhekk fil-Knisja, l-esperjenza tal-laqgħa tagħna ma' Ġesu fid-dar ta' Alla, l-esperjenza tal-preżenza tiegħu meta niltaqgħu flimkien trid takkumpanjana fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U din l-esperjenza tpoġġina f'sitwazzjoni illi nistaqsu lilna nfusna jekk aħna nħobbux tassew lil Ġesu jew le. Il-ħajja mimlija sfidi. Xi drabi nindunaw, xi drabi ma nindunawx. Lil min nażel f'ħajti, lil min inħobb f'ħajti. Tħobbni int iktar minn dawn? Iva mulej jien inħobbok qallu Pietru. Kif se tkun ir-risposta tiegħi? Tħobbni int aktar minn dawn? Importanti jien għalik fil-ħajja tiegħek? Id-deċiżjonijiet li tieħu taħseb fija, tistaqsi jien xirrejt. Qegħdin infakru l-lum lil dan il-bniedem, lil dan is-saċerdot. Patri Toni Xiberras hawnhekk hawn ħoħ Fader Paul li qed jikkonċelebraw sħabu tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, aw reliġjużi li kienu jafuh, aw xi uħud mill-qraba tiegħu, minn dawk li kienu mhux biss jimxu l-mixja tal-fidi tiegħu ma li gawdew minnu mid-direzzjoni spiritwali tiegħu. Nistgħu ngħidu li tassew dan kien bniedem li bħal Pietru jirrisponda lil mulej Ġesu, iva mulej, inti taf li jien inħobbok. Għamel żmien rettur responsabbli mis-seminarju tagħna. U propju llum minn hawn ftit ieħor, wieħed mis-seminaristi ma' Pietru fil-Vanġelu tal-lum ser jgħidu lil mulej, iva mulej, inti taf li jien nixtieq nipprova nħobbok. Iwa mulej, inti taf li jien nixtieq nagħti ħajti għalik. U jien fisem il-Knisja fisimkom il-koll ser nilqa' din ix-xewqa tiegħu biex aktar il-qudiem matul din is-sena jekk Alla jrid jiġi ordnat diaknu. Ejjew nitolbu lil mulej biex jagħtina mhux biss li nemmnu li hu irxoxt, mhux biss li nemmnu li hu ħaj, imma fuq kollox li niltaqgħu miegħu ħaj. Li f'ħajjitna nagħmlu esperjenza tal-laqgħa tagħna miegħu ħaj. Ejjew nitolbuh lil mulej matul din l-Ewkaristija biex il-ħobs li niklu u l-imbejt li nixorbu ikun verament il-persuna ta' Ġesu li tiġi magħna fid-dar, tiġi magħna fuq ix-xogħol, tiġi magħna qalb il-ħbieb. Inħalluh lil Ġesu ikun preżenti f'ħajjitna, mod speċjali fil-ħajja tagħna ta' kuljum.
Jersaq dak li ser jidħol fost il-kandidati għad-djakonat u l-presbiterat. Matthew Bajada mill-parroċċa ta' Żjara tal-Verġni Marija fl-Arb. Ibni Aziz, aħna staqsejna lil dawk li għandhom ir-responsabilità li jagħtuk il-formazzjoni meħtieġa. Dawn xedu tajjeb qudiemna u aħna lqajna b'fiduċja sħiħa il-kelma tagħhom. Għalhekk ġara darba weġieb tas-sejħa tal-mulej, trid int tkompli titħejja biex meta jkun il-waqt tirċievi l-ordni mqaddes għall-Ministeru fil-Knisja. Iva, irrid. Trid int tkompli tifforma ruħek b'mod li jseħħlek is-sejr għaddej tas-sew fidejl ta' Kristu Sidna u tal-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Iva, irrid. Il-Knisja tilqa' bil-ferħ din ir-rida tiegħek u l-mulej li beda din l-opra tajba fejk iwassala għat-tmiem. Inroddu ħajr lill-Alla. Bil-wieqfa nistqarru dak li nemnu, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, istqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżiż, nagħtu ġieħ glorja u qawwa lil Alla missierna li qiegħed fuq it-tron tas-sema. Lill-Ibnu Ġesu, il-ħaruf tal-għejt is-sagrifikat għalina fil-waqt li nresqu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja, sabiex tibqa' tagħmel esperjenza tal-mulejjer xoxt fil-ħidma tagħha u x-xandar ma' kullimkien il-ferħ tal-qawmien tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja, speċjalment fl-art tal-Ukrajna. Is-sliem ta' Ġesu li jeqret kull ħajt ta' firda idawwar il-fema tas-setanin tal-art biex ifittxu t-toroq tal-paċi u r-rikonċiljazzjoni biex jintemmu l-konflitti u l-gwerer. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ħuna Matthew u s-seminaristi kollha biex jibqgħu dejjem aktar jingħaqdu ma' Kristu li sejħilhom għal warajh u jikbru fir-rabta tal-imħabba biex il-qudiem ikunu jistgħu jiraw il-merħla f'ismu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-Fader Tony Xiberras, il-mulej li hu ħaj u għandu fidejh l-infietaħ tal-mewt, jagħti lil dan il-qaddej umli ħabbriki u ferriħi tiegħu il-għena ta' dejjem fil-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha preżenti għal din iċ-ċelebrazzjoni biex nilqgħu dejjem id-doni tal-mulej u narfu nitmantnew bl-ikel tas-sagramenti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Namlu talba kull wieħed u kull waħda minna f'qalbu għal vokazzjonijiet biex il-mulej jagħtina nies, irġiel u nisa, li b'mod awtentiku ta' veru, b'mod ta' veru, ikunu dixxipli tiegħu li jgħinu oħrajn isiru dixxipli tiegħu fiskien. Missier ħanin, kabbar fina d-dawl tal-fidi biex fis-sinjali sagramentali tal-Knisja narfu li jibne
ruħu lilna dix-xiplu tiegħu u għatina l-Ispirtu tiegħek ħalli nxandru qudiem kulħadd li Ġesu il-mulej. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatija li tgawdi lena ta' dejjem int li tant għamilt magħha biex tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Nisuħajr li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Imma b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U eret il-ħażin tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u raġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla edha itennulek. Hosanna, Hosanna, Flora
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Toni u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Patri Toni Xiberras li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija mit fibnek u bħal ibnek hekk ukoll fibnek u bħal ibnek il-xoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu bil-berrija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nagħmlu l-qalb, niftakru li Alla hu Missier u li jaf xemm moħbi fil-qalb tagħna, jaf id-diffikultajiet tagħna, mhux biex jiġġudikana jew biex jikkundannana, imma biex jerfana, biex jagħtina l-ħajja. Induru lejhu bil-kliem taħuna l-kbir Ġesu ngħidulu: Missierna li inti fis-smew, jitqaddes ismek, tiġi saltna, ikun li trid kif is-sema. Ħobsna ta' kuljum għatina, aħfrilna l-lumina, palma naħfru lilli nuħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna għattina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għattina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett li l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jien trid fija,
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna lina. Dan hu il-ħaruf ta' Alla, dan hu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej, ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatiħu koll li jasal fil-qawmin mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu sidna. Kieġobkom għoddu minuta waħda bil-qiegħda, minuta waħda. Grazzi. Ngħid grazzi Ewkaristija għalinna anka l-Isqof Anton tfisser ringrazzjament ukoll allura ħaġa sabiħa ħafna li ltqajna hawnhekk biex ngħidu grazzi lil Alla ħija Patri Anton fil-mixja tiegħu f'din id-dinja ta' 70 sena, imma li f'kull mument minnhom prova jagħmel minna rigal lil Alla u lill-oħrajn. Allura nirringrazzja lill-Isqof Anton, lill-saċerdoti kollha li konċelebraw lilkom il-koll li naqatnu bana f'dan il-mument biex ngħidu grazzi lil Alla. Mhux li ħadonna imma illi tawolna 70 sena sħiħa. Grazzi mill-qalb. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għexu fil-paċi ta' Kristu.